kemm nixtieq li ninvistak u Ġesu sagramentat fuq l-artal fejn tinsab waħdek minn kulħadd abbandunat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kemm nixtieq li kelli ta' takun malejk ingrati ta' dawk li ma jarfux biex tagħtlu lilek kont nagħti. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Imma għaliex qalb waħda tajtli kollha lilek irrid nagħtiha bħala vittma tal-imħabba tant għalihom kemm għalija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Mill-imqaddes tabernaklu u Ġesu għatla tinsini fi diwtama kat-tarfija bin-nar ta' mħabtek imlini. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu fuq sibijieti, fuq kull xewqa tal-qalb tiegħi xerred dejjem il-barka tiegħek mod li tibqa' dejjem miegħi. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema għal-bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont il-fema għal-bżonijiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Sliem għalik Marija bil-grazzja memlija il-mulej miegħek, imberka inti fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu.
Dan l-ikel qaddejs mulej illi ħadna mill-mejda tas-sema kienu koll iżom ħajja fuq dil-art lill-Verġini Santa Katarina ta' Siena. Għamil li bis-saqqa tiegħu aħna niksbu l-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku l-mulej. Nixtieq nafża li għada fis-sitta ta' filgħaxija se jkun hemm l-ordinazzjoni tad Djaknu Andrew Grima mill-Parroċċja ta' San Lawrence u tal-Patri Etienne Gilson mill-Komunità tal-Franġiskani Konventwali. Nofru dan it-talb li għandna tal-adorazzjoni issa dan mumenti għalihom, it-talba tas-salmi ta' filgħaxija l-għasar. Infakkar ukoll li minħabba din l-ordinazzjoni li aħna is-saċerdoti mistiedna nissieħbu fija, għada qudiesa tas-seba' ma jkunx hawn, ikun hawn waħda fl-4:30. Ħalli aħna s-saċerdoti nkun nistgħu naslu fil-ħin għall-adorazzjoni. Mexxu l-kelma illi għada fl-għaxija qudiesa tas-seba' ma jkunx hawn imma jkun hawn waħda fl-4:30. Nsibu paġna 778, 778. Ħanejdu it-tieni għasar tal-Komun tal-Verġni fil-festa ta' Santa Katerina ta' Siena. Il-paġina hija 778, 778. Ħan nimxu kollox minn hemm. Nqmu bil-wifqa. O Alla ejja eħli jisni muħulej fit-texel. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Alleluja. O Ġesu premju tal-Verġni, il-qatt tal-poeti f'ħirtana, ibentom li baqet Verġni, fit-nissil wit-twelid tiegħek. Inti tira fost il-ġili biex xebbik madwarek jannu bħala ruż bil-glorja mżejjed ena tal-arajjes tiegħek. Kull fejn tmur bil-Verġni miegħek jimxu rajk fil-qtajja ħinja u flimkien bleħinhom ħlejju
Innijiet ta' ferħ jinsġulek. Nitolbuk Ġesu lis-saħħa fir-ruħ tagħna l-grazzja tiegħek biex inżommu bejt minn qalbna kull taħsir u del ta' ħażen. Flimkien. Gloria lilek Kristus Sidna, bi Marija Umu Verġini, mal-Missieru mal-Ispiritu, ġi jintrallek issa u dejjem. Amen. Għodu biqeda. Zammejtlek qalbi safja, arus maħbub tiegħi, u ħriġt nilqek bil-mużbieħ mixew l-fidi. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Diġà qegħdin riġlejna fi bwiebek Ġerusalem. Ġerusalem mibnija bħal belt, maquda ħaġa waħda. Lejja tribu jitilgħu, it-tribu tal-mulej. Biskont il-liġi ta' Izrael ifaħru isem il-mulej. Għaxem twaqfu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David. Itolbu wislim għal Ġerusalem, ħajkollu mislim daw kollha li jħobbuk. Ħajkun hemm mislim ġewwa l-ħitan tiegħek u l-ġid fil-palazzi tiegħek. Minħabba ħuti ju ħbibi, ħallini ngħidlek islim għalik. Minħabba f'dar il-mulej Alla tagħna nixtieq li jkollok il-ġid. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien, zammejtlek qalbi safja, arus maħbub tiegħi, u ħriġt nilqek bil-mużbieħ mixew fidi. Alleluja. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lil Alla. Jekk il-mulej ma jibnix id-dar, għal xejn jitħabtu il-bennejja. Jekk il-mulej ma jħares il-belt, għal xejn jisar l-assis. Ma jiswilkom xejn li tbakkru, jew li ddumu ma tistrieħu u li tiklu b'batija għax hu jipprovdi lill-eżiż tiegħu. Intom ara wirt il-mulej huma l-ulied, ħlas tiegħu u frott il-ġuf. Bħal-vleġġa fit il-ġelliet, hekk huma ulied iż-żogħżija. Ħini l-bniedem li għandu l-ħorġa mimlija bihom, ma jinfixilx meta jiltaqa' mal-edewwa f'bieb il-belt. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw lil Alla. Alleluja. Ruħi mibnija fis-sod għax Kristu hu l-pedament qawwi tagħha. Imbirek Alla u Missier Sidna Ġesu Kristu li jimlina kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla tema qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu skont ma oġob l-irrieda tiegħu. Għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mlina fl-għażiż tiegħu. Fih aħna għandna l-fidwa bid-dem tiegħu, il-maħfra ta' dnubiet. Skont plana tal-grazzja tiegħu li bija fawwarna fl-erf u laqal kollu. U għarrafna il-misteru tar-rieda tiegħu skont il-pjan li jogħġbu jfassal fih minn qabel u li kellu jseħħ meta tasal il-milja ta' żminijiet. Jiġifieri li kollox jinġabar taħt ras waħda li hu Kristu, kull ma hu fl-art u kull ma hu fis-sema. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ruħi mibnija fis-sod għax Kristu hu l-pedament qawwi tagħha. Lezzjoni qasira mill-ewwel ittra lill-Korintin. Ir-raġel mhux miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri kif jogħġob lill-mulej. Hekk ukoll il-mara mhux miżżewġa mhux xebba ħsiebhom fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri biex ikunu qaddisa b'ġisimhom u fruqhom. Hawnhekk qegħdin naraw is-sejħa li San Pawl jagħmel għal ċerti sejħat partikolari fil-komunità nisranija
Ġifieri is-sejħa għal formazzjoni tal-familja. U hemm is-sejħa wkoll illi wieħed ipoġġi lilu nnifsu ħsiebu biss fil-ħwejjeġ tal-mulej. Sabiħa kif jinterpreta San Pawl, ma jgħidx ħaddiema fl-għalqa tal-mulej, ma jgħid ħsiebu fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri kif jogħġob lill-mulej. Jiġifieri il-miżewweġ il-bierħ ċelebrajna il-festa ta' mara miż-żewġa ta' Ġanna Berretta Molla illi tat familja nisanija kienet tabiba u kienet waħda mill-presidenti tal-Azzjoni Kattolika u sadattant minkejja li ħsieba kienet fil-familja tagħha biex trabbihom ma warbitx il-ħsieb ta' Alla minn ħajjitha. Tant illi x'int ġiet biex tiddeċiedi ma għadix tgħid issa din it-tarbija aħjar nissagrifikawha għax jien għandi oħrajn x'nieħu ħsieb. M'għamlix dak ir-raġunament. Kieku aħna nkun ngħidu la miskien għandha raġun veru ħatħalli lill-oħrajn. M'għamlix dak għax poġġiet il-ħsieb ewlieni tagħha fuq ir-rieda tal-Alla. Ġifieri tat lilha infissa kollha kemm għal pjan tal-Alla. Tibdew l-ixkura kienet ilha bl-aħħar tarbija, l-ewwel titwilet it-tarbija, imbagħad tibdew il-kura lili, imbagħad kien tard wisq għax imbagħad mietet bit-tumur li ħakimha bil-kanser li ħakimha. Ġifieri il-miżewġejn għandhom ukoll fil-ħajja tagħhom it-triq tal-perfezzjoni. Però hawnhekk qed San Pawl qed jgħid fuq ir-raġel mhux miżewweġ u fuq il-mara mhix miżewġa. Illi ħsiebhom għandhom ikunu fil-ħwejjeġ tal-mulej ġifieri biex ikunu għaddiesa f'ġisimhom u fruħhom u jfittxu dejjem li jogħġbu lill-mulej. Dejn hija sejħa universali għal qdusija din mhix tas-saċerdoti tal-patrijiet tas-sorijiet ta' kull wieħed u waħda minnha x'inhi l-vokazzjoni tiegħu naturalment jekk aħna m'għandniex il-ħsieb ewlieni tagħna fil-familja għandna iktar ħin x'niddedikaw għall-mulej. Għandna fl-iskrittura fil-preżentazzjoni tal-mulej il-profetessa Anna illi għal snin twal kienet fit-tempju tal-mulej titlob u tixtieq li tara l-miġġija tal-Messija. Eżis illum qegħdin niċċelebraw din il-qaddisa kbira Santa Katarina ta' Siena li ġabet paċi kbira bejn il-prinċipijiet ta' dak li kien l-istat Taljan ta' dak iż-żmien, kien għadu ma twilidx l-istat Taljan, il-ħafna dukati illi kien hemm u ġabet ukoll il-paċi fil-Knisja. Ġifieri hawnhekk qiegħed ukoll il-ġenju tal-mara, il-qalb kbira tal-mara illi bil-qalb materna tagħha taf tħaddan dawk id-difiżjonijiet u d-differenzi u tressaqhom lejn xulxejn. Din il-maternità li qiegħda fil-qalb ukoll tal-Alla tagħna hemm bżonn inħadmuha aħna jekk irridu noġbu lill-Alla fil-qdusija u naqduh b'sens ta' umiltà u b'sens ta' ġenerożità. Nitolbu lil dejn il-qaddisa biex għada fl-ordinazzjoni l-ewwel waħda ta' l-isqof tagħna Anton Tewma jinżel l-Ispirtu Santu fuqhom jkollhom l-għenuna tal-qaddisejn. Hemm il-litanija tal-qaddisejn dejjem niftakar fil-litanija tal-qaddisejn meta nkantawha fil-ordinazzjoni tas-saċerdoti tagħna dejjem niftakar Santa Katerina ta' Siena illi dejjem tissemma f'din il-litanija. Nitolbuha flimkien mal-qaddisejn kollha li tinżel fuq dawn is-saċerdoti novelli wieħed reliġjuż li ieħor dioċesan ħalli timlihom bil-qawwa tal-imbierek ħalli jintlew bil-ferħ u bl-entużjażmu tiegħu u jqabdu nirien kbar fil-qlub ta' ħafna nies li huma ċana għal Alla. Bil-wifqa. Il-verġini jittieħdu għand is-sultan bajjat ta' ferħ. Il-verġini jittieħdu għand is-sultan bajjat ta' ferħ. jidħlu fil-palazz tas-sultan. Bajjat ta' ferħ. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Il-verġini jittieħdu għand is-sultan bajjat ta' ferħ u għena. Inġeddu bil-ferħ it-tifkira ta' Santa Katarina ta' Siena li b'sagrifiċċju wieħed ikkonsagrat is-safa u l-fidi tagħha u rebħet il-glorja tal-Verġni u l-Martri. Żommu marka f'dik il-paġna u nsibu paġna 12 għal min irid il-kliem tal-Manifikat. Ruħi tfakkar il-kobor tal-mulej u l-Ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla s-Salvatur tiegħi. Għaxu xeta jnej fuq ċokon tal-ħaddejja tiegħu. Iva min issa l-qudiem kull nisel jibda jsejjaħli.
setani għamel miej wejjeġ gbar, għaddejsu li semtijow. Il-ħnina tiegħu tinfirex kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera il-qawwa ta' driju, xerret lil dawk li huma imkabra f'qalbhom. Nizzel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u alla iċkejkni. Mela kull ġit lil minu bil-ġuħu u l-onja batom il-barra bxejn. Ħassib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu. Għal-mawiet lil missirijietna bris Abraham u nislu għal dejjem. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Flimkien inġeddu bil-fer it-tifkira ta' Santa Katarina ta' Siena li b'sakrifiċċju wieħed ikkonsagrat is-safa u l-fidi tagħha u rebħet il-glorja tal-Verġini u l-Martiri. Kristu fakkar lil dawk li jħarsu s-safa tagħhom minħabba saltna ta' smewiet. Inroddulu ħajru b'talbhom li ngħidulu Ġesu Sultan tal-Verġini jismana. Ġesu Sultan tal-Verġini jismana. Kristu intarrast miegħek lill-Knisja u ressata qudiemek bħal xebba bla mittifsa, żomma dejjem qaddisa u bla teba. Ġesu Sultan tal-Verġini jismana. Il-qaddisin Verġini ħarġu jilqawk bl-imsieba mixgħowla f'idejhom, tħalli qatt l-imsieba tax-xebbiet ikkonsagrati lilek jonqoshom iż-żejt tal-fedeltà. Ġesu Sultan tal-Verġini jismana. Il-Knisja tiegħek baqgħet dejjem verġini u fidila fir-rabta sħiħa u safja tagħha miegħek. Għati d-don ta' fidi sħiħa u safja lill-insara kollha. Ġesu Sultan tal-Verġini jismana. Għal-grazzja tiegħek aħna llum qegħdin nifirħu bil-festa tal-Verġini Santa Katarina ta' Siena. Għatina dejjem l-għajnuna tat-talb li toffrilek għalina. Ġesu Sultan tal-Verġini jismana. Inti l-qajt ix-xebbiet qaddisa għal-mejda tat-tixtiek fis-sema, fit-tieba tiegħek dakkal ukoll il-ħutna l-mejtin għal din il-festa ta' dejjem. Ġesu Sultan tal-Verġini jismana. Ejja npoġġu it-toqol ta' qalbna fil-qalb ħanina tal-Missier, nafdaw fidejh il-ħolm il-proġetti tagħna, it-talbiet tagħna għalina nfusna u għal dawk il-persuni li huma eżis għalina. Sew jekk għadhom f'dal pellegrinaġġ tad-dinja, sew jekk jinsabu diġà fiħdana. Nippreżentaw daw l-intenzjoni fil-qalb tal-Missier tagħna. Missierna li inti fis-smewi, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħafrinna dnubitna, bħalma nafru lil minu ħati għalina, u la daħannix fit-tiġri, iżreħ l-isna mid-deni. U Alla inti nifsek qedtilna illi tinżel tagħmmar fil-qlub safja għat-talb tal-Verġini Santa Katarina ta' Siena, għatina l-grazzja li ngħixu sewwa biex jistoqenna li inti tagħmmar fina bibnek Ġesu Kristu Sidna l Alla, mek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu
għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Imbirku l-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Dan għal-misteru għal-kubtejna. Ejjew mela naduraw. Dimiriti ġodda su odma jispiċaw bitwemmiġo għalbna nħossu dak li sen sile jaraw li il-Missir roddu libre għalbna la kurtifi lejom adbe rikta qalbna imħabitna fuq itti li l-Ispirtu li ġej minnu ħajru kol ċejni asgbi. Amen. Nitolbu għadat sagrament tal-ħaġa bħalletinna it-tifkira tal-passjoni tiegħek. Ħatina nitolbu klinqimu il-ġisem u d-dem tiegħek biex hekk ikun jistaqilna il-grazzi tiegħu bi Kristu Sidna. Ikun imbirek Alla, imbirek nisem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem, imbirek nisem ta' Ġesu, imbirek l-qalb il-qazza tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-Mazza Immakulata Konċezzjoni ta' imbirek il-kopru l-Mustafa fis-sema, imbirek l-Santa Marija Verġini Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu takka, imbirek Alla fl-Anġli u l-Qaddisejn kollha tiegħu. Faru l-mulej intom ġunus kollha, sepu popoli kollha. Gloria lill-Missir u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, Om Alla, Om Alla, itlob għalina miedin bihi, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-benefatturi ta' dil-Knisja ħajjinu mejtejn, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sama hekk da fl-ard. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistriħu u ma' fislim. Il-lejl it-tajjeb il-kulħadd.